L-importanza tas-settur marittimu rajnija tilħaq il-qofol tagħha matul il-pandemija. Dan kemm fil-qasam ta' provvisti essenzjali kif ukoll minħabba opportunitajiet ta' xogħol illi joffri lil diversi nies. Dan qalu il-Prim Ministru Robert Abela flaqa illi kellu mal-Forum Marittimu Malti f'Kastilja fejn sema wkoll dwar l-irwol prinċipali tal-forum u kif dan jiġbor l-operaturi kollha biex jiddiskutu kwistjonijiet li jistgħu jiġu trattati b'mod kollettiv. Il-Prim Ministru spjega kif issa l-Gvern se jħares lejn il-pass li jmiss, jiġifieri illi s-settur jikber għaliex l-operaturi fis-suq jifilħu għal espansjoni. Il-Prim Ministru nota wkoll kif is-sem tal-forum huwa kruċjali biex joffri direzzjoni b'saħħitha lil dan il-Gvern fil-qasam. Dr. Abela qal ukoll li laqgħat bħal dawn jirriflettu l-prinċipju ewlieni tal-Gvern li jkompli jisma' lin-nies illi joffru l-aqwa direzzjoni possibbli ta' kif Malta tilħaq l-eċċellenza. Qal ukoll li laqgħat bħal dawn isiru mhux biss biex wieħed jitkellem dwar l-idejat iżda biex jitfasslu pjanijiet konkreti. Iċ-Chairman tal-Forum Marittimu Malti l-Imħallef Emeritu Joseph Zammit McKeon ringrazzja lil Prim Ministru li dejjem inżammet komunikazzjoni kontinwa bejn il-Gvern u l-Forum. Iżid ukoll kif il-Forum iħoss ċertu responsabbiltà illi jipprovdi s-soluzzjonijiet għad-diffikultajiet varji illi jinħolqu fis-settur. Fil-laqgħa saret ukoll preżentazzjoni dettaljata mill-Kap Eżekuttiv tal-Forum Kevin Borch. Preżenti kien hemm ukoll il-Ministru għat-Trasporti Borch u ċ-Chairman u Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta Joseph Buġejja.